قبلهم على اليوم. Merħba, sinjuri, dan huwa xúter iktar u xi ħaġa interessanti ibatu jenna hawnhekk. Llum xtaqna illi inwassulkom daqsxejn informazzjoni serja speċjalment għal dawk in-nies li wara l-miliet bħalma milna aħna jileġu tajjeb bil-sinob barra isibu l-ħin biex imorru btala. Moħħkom hemm. Qasira jew twila. Moħħkom hemm. Għax mhux f'kull pajjiż tista' tagħmel l-istess affarijiet li tagħmel hawn. Eżempju, nibdew chewing gum. Aw Malta ma jiġix hekk. Jekk tmur Singapore bi-chewing gum u jaqbduk teħel multa multul u jekk jaqbduk tbiegħu, inti qishek daqs li jkun tbieħ id-droga daqshekk gravi f'Singapore. Vera, x'mort ħejjin. Imbagħad jekk sejrin postijiet musulmani tipo qed ngħidu Saudi Arabia jew l-Iran, oqgħodu daqsxejn attenti jekk intom nisa idejkom ma jistgħux jidhru, saqajkom ma jistgħux jidhru u raskom tkun dejjem mottija x'inkella jiġbrukom. U jien naħseb ħabs is-Saudi Arabia mhux mill-isbaħ, Issa, il-Ġermanja jekk tieqaf bla petrol u jaqbdek il-pulizija iwaħħlu jilek għax huwa legali u responsabbli li tieqaf fitriq bla petrol. Għafżaw ir-ronna u l-oħti. Xaġor ma tistax tagħmel l-Oman, Pakistan, l-Emirati Arab, insomma hemm lista sħiħa hija li tintreda fil-pubbliku. Ġifier jgħad Dubai u tara tkun xi post vera sabiħ romantiku, tintredawx. Jara, jiġbruk. Insomma, ek ta' prezza, issa jekku mux eżatti u mux eżatti ma ta' prezza xġenna ta' pajjiż neġu ver. Għala bib imma sabiħ. U kan għajdulkom kem aħna majjali permezz ta' Horny. Jiena Horny! U llum ġejt hawnhekk biex naraw kapolavur ġewwa San Pawl il-Baħar. Din il-ħofra ilha 3 xhur nies, 3 xhur! Mhijiex biss ħofra imma saret monument nazzjonali! It-turisti dal-waqt jibdew jiġu għax jaħsbuh xi sit arkeologu. Ara infatti hawn stop biex tieqaf u tammira din il-ġawra. Kemm il-karozza għandha bżonn titlef tajer sakemm jittieħdu l-passi, kemm il-mutur tad-delivery għandhom bżonn jisparixxu fl-abbissi qisha xi Bermuda Triangle ta' San Pawl il-Baħar, Kunsill lokali San Pawl il-Baħar, nitlobkom tqumu naqra mir-raqda taħi għax jien qed ninqum u diġà qiegħed nitbaqbaq. Ja ħasra, il-kesħa u ilma filma ġejt. In-nies qalu li lilhom jibatulkom 3 xhur biex taraw x'ħad tagħmlu fuq din it-toqba. Ja ħasra, jekk ma twiġbuhomx tal-inqas ħallu tabella. Beware of sudden drop, complimentary tires not included. SOS, fitxu sewwa, qabel din il-ħofra tikber daqs il-maqluba, jawar il-Grand Canyon u tikkaġuna xi inċident ikraħ. Insomma, m'għandniex St. Peter's Pool, ikonna St. Paul's Pool. U anke hawn naqra l-fuq naħseb hawn naqra bżonn dawra x'taħsbu. U jekk taraw majjalati, ebatunna fuq il-WhatsApp nabbeħ li aħna nikxfulkom il-boro. U mill-lum, sinjuri, biex nipruvaw nresqukom li triq tajba jibdow il-lezzjonijiet ta' Zoblu Garax. Wieħed mill-aqwa instructors. Jena learner. Sorry, learners li għandna Malta. Ejja, tijel l-linja jent. Aw, ġen, ħanaqta għax edin live fuq il-net, ta' Għanna ħna. Tnejt konu għax ġelerajtu l-program, isma jek ħa taħsel il-fnik bil-perfum. Ek jehdu għos bil-perfum, dox marejni, all right? Love you, ciao. Tista' tkellem ma naqra biktar kawtela ja ħasra. U jena fuq kollox jena it-tfajla tiegħi nurija kemm inħobba b'emaili, bil-mod kif naġġexxi, all right? Aw, l-li, jistja kif inni armata. Xrajt. Karozza, kaddik karozza armata, ħanżira bar. Issa di fejjeda. L-ewwel lezzjoni, tiġini tard la tiġi hawn, nikkollu la wiċċ għax jiena tolni u jiġini xi ħadd tard tal-leżra għax inkollox back to back ikolli. Jaw, Lili. Ursula. Ursula qed tiġina bżax. Orrajt hija l-lesson. Orrajt ta' tista' tiġina qatar titlitla. Ta' mhux minn hemm hej, minn tal-passeġġier.
minna ta' drabi, għazna fċinnax. Li għasan ranġaxu l-kien s-sejt. Ħammur ġandu l-lesin. Int meċ li Jennifer biss, ħajder. ċenu, mux għad nifmek. U dak kien shooter, sinjur, nisperaw li ħattu pjaċir tarawna. Jek li għakkom kif 5 minuti minn ħajjitkom. Almenu 5 minuti, l-ħadabba rajt il-Big Brother 9 nofs, narawkom.